Għaddew 4 xhur mindu bdiet l-iskema ta' riċiklaġġ tal-fliexken tal-plastik, ġieġ u kontenituri tax-xorb tal-landa. Batta negozji għadhom qed isibu numru ta' diffikultajiet fir-rigward ta' din l-iskema. Waqt laqgħa li saret dwar is-sistema tal-BCRS, is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Matthew Paċ spjegalna kif is-sidien tar-ristoranti ilhom xhur jissiltu biex jieħdu flushom lura. Bis-sistema tagħmilha ferm diffiċli biex jagħmlu dan. Il-BCRS jissuplix il-prodott qed jiġbor dik it-10 cents fee waqt li għar-ristoranti biex forsi niġbru percentaġġ minnha. It's quite an obstacle race biex nirkupraw il-dak. Matthew Paċ spjega kif għal-bidu jidher li l-kumpanija kellha diversi problemi fl-implementazzjoni tal-iskema. Ma qbalniex bħala assoċjazzjoni u kemm il-membri tagħna hija mal-metodu tal-implementazzjoni. Ħassejna li kif ġiet implementata ġiet favur manifatturi u importaturi għaskapitu tar-restaurant industry. Madankollu qed ngħid li bħala Association ta' Catering Establishments qed nitħattu ta' spiss mal-management tal-BCRS u l-anomaliji tagħna l-weġġat tagħna tiġu indirizzati waħda. Jidher li issa qed isiru diskussjonijiet biex id-diffikultajiet kollha l-negozji qed jaffaċċjaw jiġu indirizzati. Mal-metodu kif ġiet implementata mill-14 ta' Novembru kienet detriment tal-membri tagħna, illum il-ġurnata għandi ngħid li flimkien ma' direttura tal-BCRS qed nimxu id fit biex nindirizzaw il-concerns tal-membri tagħna. Waqt il-konferenza tħabbar li sa nofs Marzu ġew riċiklati 44.4 miljun fliexkun għal total ta' 1834 tonnellata f'materjal riċiklat. Dan fil-waqt li nataw 45,340 euro f'donazzjonijiet.